Fl-aħħar 5 ijiem ġew reġistrati 1000 każ li fuqhom marru l-ambulanzi biex bit-timijiet tal-emerġenza jagħtu l-għajnuna. Dr. Michael Spiteri, tabib tal-emerġenza, qal li kien imbassar li dan l-ammont jiżdied fl-eqel tas-sajf, tant li tela għal iktar minn 200 kuljum. Maġġoranza tagħhom ikunu problemi mediċi, problemi anzjani, problemi ta' nies li għadu fix-xemx, problemi ta' nies li forsi xorbu daqsej żejjed. Minn daw l-1000 kol li kellna fl-aħħar 5 ijiem bej wieħed u ieħor nofshom ikunu calls illi fihom il-pazjenti għandhom problemi serji u about 10% minnhom il-pazjenti ikunu qegħdin f'sitwazzjoni kritika fejn letteralment ftit minuti jista' jagħmlu differenza bejn ħajja jew mewt. Dr. Spiteri appella lin-nies ma jfixklux il-ħidma tas-salvataġġ meta jinsertaw għaddejjin minn xi inċident, għalli għal persuna li tkun weġġat kull minuta tot u enfasizza li għalhekk li s-servizzi tal-emerġenza importanti li jissejħu fl-iqsar ħin possibbli. Żied li nies jinsertaw ħdejn post tal-inċident jistgħu jfixklu mhux biss għax ikunu fin-nofs imma għax it-tobba l-paramediċi jispiċċaw iridu joqogħdu attenti li ma jweġġawhomx. Għaldaqstant konna qed ninnutaw illi dan l-aħħar ġimgħa tal-aħħar xhur qed ikollna ħafna iżjed nies li jiġu ħafna iżjed viċin taż-żona tal-inċident kemm għall-kurżità u kemm ngħid jiena wkoll biex niġbdu l-filmat għall mezzi soċjali illi daw qed jipperikolaw lilhom infushom u qed itelfu mill-operat tagħna. Kompla jgħid li qed issir ħsara psikoloġika kbira lil qraba u pazjenti stess meta jittellaw ċertu filmati ta' inċidenti fuq il-mezzi soċjali. Poġġi lilek innifsek inflok dak il-persuna li hemm maqbud fit-tifrik li hu ferut. Trid illi ndumu ma naslu ħdejk għax xi ħadd tellifna, trid li ndumu ma naslu ħdejk għax xi ħadd ma tanix l-informazzjoni tajba jew saħansitra ma ċempilx għax kien medi jieħu l-filmat jew ma takx l-ewwel għajnuna għax kien medi minflok jieħu r-ritratt. Dr. Spiteri qal li kien hemm każijiet li fihom il-qraba saru jafu li weġġa xi ħadd qrib tagħhom minn fuq il-mezzi soċjali meta tenna li min-naħa l-oħra s-servizzi tal-emerġenza jagħmlu minn kollox biex ma toħroġx l-aħbar sakemm dawk l-iktar qrib ta' min weġġa ikunu informati. Semma wkoll il-fatt li f'ċertu inċidenti il-ħidma tas-salvataġġ titlob li jitneħħu il-ħwejjeġ ta' dak li weġġa u qal li ċertament mhuwiex sew li dawn jiġu esposti għan-nies.